għandha tinġar responsabilità politika ta' daw kollha li verament kellhom relazzjoni speċjali ma' Jorgen Fenech. Jorgen Fenech dak li kien jikkollabora ma' diversi ministri li kien jikkontrolla lill-ex Prim Ministru Joseph Muscat u li kellu relazzjoni intima ma' segretarju parlamentari fi ħdan il-Gvern Laburista. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia fis-sqarrija l dak li kien ippubblikat il-ħadd filgħodu fit-Times fejn kienet ippubblikata ċett finta bejn Jorgen Fenech u Adrian Delia. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal jekk Sunday Times of Malta għandha aċċess għal mobile ta' Fenech, allura għalfejn ma ġewx ippubblikati komunikazzjonijiet oħra li saru bejn Jorgen Fenech u dawk implikati fil-qtil ta' Defni Caruana Galizja. Huwa qed jistaqsi wkoll għalfejn ma ġewx ippubblikati ċess bejn l-istess Fenech, Joseph Muscat, Keith Kembri u Konrad Mizzi. Fid-dawl ta' dan Adrian Delia qal li matul din il-ġimgħa se jlaqqal il-grupp parlamentari tiegħu sabiex jassigura li l-Partit Nazzjonalista jkompli l-ġlieda tiegħu għall-verità u għall-ġustizzja. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla jgħid li hekk kif qed jikteb dan kollu ex-Ministru u ex-Chief of Staff qed igawdu l-vaganzi tas-sajf minkejja li nqabdu li qed jiġġeneraw 5,000 euro kuljum kull wieħed mill-qlieħ ta' ftehim korrott. Hemm ukoll l-ex Prim Ministru li taħtu ġrad din il-kriminalità u l-korruzzjoni u li għadu qed jaħrab mill-ġustizzja. Adrian Delia stqar li huwa ċaħad kif ukoll ħa ġurament solenni permezz ta' affidavit rigward l-allegazzjonijiet li saru sena ilu fejn intqal li Jorgen Fenech offra lil kap tal-Partit Nazzjonalista 50,000 euro biex kandidata l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew ma jerġax ikun elett. Huwa qal li bħala mexxej ta' tieni l-akbar partit politiku f'Malta jirċievi eluf ta' messaġġi fil-ġimgħa minn kull tip ta' nies li jweduh l-appoġġ tagħhom, jitolbuh laqgħat miegħu u jagħtu l-idejat tagħhom. Iżda dak ma jagħmlekx familjari jew ħabib tagħhom. Temm jgħid Adrian Delia.